Waħda mill-ikbar sfidi li pajjiżna qiegħed jaffaċċja hija l-sfida tal-gender segregation. Fi kliem sempliċi li n-nisa huma iktar rappreżentati f'impjiegi li jħallsu inqas u inqas rappreżentati f'impjiegi li jħallsu tajjeb ħafna. Ix-Shadow Minister Ryan Kallus tkellem dwar dan waqt konferenza organizzata minn SD4EU, Social Dialogue for a Union of Equality dwar ħlas ugwali bejn il-ġeneri, bit-titlu Equal Pay and Gender Pay Gap. U fisser li din il-problema tal-gender segregation fil-post tax-xogħol hija l-iktar evidenti fis-settur tal-manifattura u r-real estate li huwa rappreżentat fil-maġġoranza tiegħu mill-irġiel. Kallus tefa' dawn ukoll fuq kif bosta nisa wara li jkollhom tarbija jażlu li ma jibqgħux jaħdmu 40 siegħa fil-ġimgħa biex ikunu jistgħu ilaħqu mal-familja. Ix-Shadow Minister sostna wkoll li hemm bżonn iktar infurzar dwar il-gender pay gap hekk kif sena kien hemm rapport wieħed biss dwar ħlas inugwali bejn il-ġeneri. Ryan Kallus semma wkoll diversi proposti li ressa il-Partit Nazzjonalista dwar il-work-life balance fosthom studju dwar il-4-day week u kif il-Partit Nazzjonalista qed jitlob biex il-maternity leave jiżdied minn 18 il-ġimgħa għal 24 ġimgħa u l-paternal leave jiżdied minn 8 ġimgħat għal 18 il-ġimgħa paga medja mħallsa mill-Gvern. Proposti li fl-ebda ħin ma kienu msemmija fil-budget li ġie preżentati tnejn mill-Ministru Clyde Caruana.